Il-ħamis jibda jiltaqa' s-summit tal-mexxejja tal-Unjoni Ewropea u għajnejn l-istess mexxejja mistennija jkunu fuq Theresa May, il-Prim Ministru tar-Renju Unit. May għandha l-mandat biex toħroġ lil pajjiżha barra mill-Unjoni Ewropea u fl-aħħar ġimgħat stqarret li se tibda l-proċess kmieni s-sena d-dieħla, propju fi żmien li Malta jkollha l-Presidenza tal-Unjoni Ewropea. Bil-ħsieb li r-Renju Unit ikun ħalla l-blok politiku u ekonomiku sal-2019. Dan se jkun l-ewwel Kunsill Ewropew għal May u għalkemm Brexit mhix formalment fuq l-aġenda uffiċjali huwa mistenni li tkun diskussa b'mod informali waqt l-ikla ta' filgħaxija l-ħamis. Il-President tal-Kunsill Ewropew Donald Tusk mistenni jitlob lil May tagħti spjegazzjoni dwar il-ħsibijiet tagħha, dan wara li fil-Konferenza Ġenerali riċenti tal-Partit Konservattiv May ħadet pożizzjoni jibsa fuq Brexit. Jidher li r-Renju Unit se jkun qed jipprova jinnegozja biex iżomm ċerti vantaġġi anke meta joħroġ mill-Unjoni Ewropea, xi ħaġa li mexxejja Ewropej qed jindikaw li mhix daqstant possibbli jew saħansitra kważi impossibbli. Fuq l-aġenda formali tas-summit hemm l-immigrazzjoni u l-Mediterran, ir-relazzjonijiet mar-Russja u n-negozju, partikolarment il-ftehim bejn l-Unjoni Ewropea u l-Kanada magħruf bħala CETA.